Welcome, Europe! This program is being seen by 100 million people, and you're all... What? Welcome? No. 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 Before that. After you said 100, but before you said people, you said... Million. I said 100 million people, and you're all... Shana, I'm the Kon taf li fis-sena 2000 il-Eurovision ixxandar l-ewwel darba fl-Awstralja, fl-Istati Uniti, fil-Kanada u fil-Ġapan. U aħna Malta batna lil Claudette Patch b'Desire. Lura wana għal the Malta Eurovision Song Contest 2022 għalli nintaqaw ma' kontestanta oħra u ma' nanna bi pjaċir lil Enya. Hello. Grazie li t-seguna, grazie l-Enya li edamana, kif inti Enya? Nsab tajba grazie, impenjati imma nsab tajba ħafna. Ma nistax ma' nsaqsijiex, rigward ta' xisima ifakkarni ħafna jena f'kantanta partikolari, kot nismaħħa jena biex qot nirilassa. Only time. Enya. Inti għalli għam semmija? Ifem, dil mistoqsija dejjem saqsu ili u dejjem nipprova nsaqsija d-dedi għax d-dedi s-semmini. U xajdek d-dedi? Le. D-dedi, għajdinna l-verita, għalli għajoli, għajdinna, titta għajdinna. Pero jħobbom il-diski taħħa, ġifri jħob jismaħħom u koll. Għamlinna bieċeja. Who can say where the road goes, where the day goes, only time. Ja spa moment jim għalissa. Għax d-dem ekot nismaħħom, ma tam kun dakin naqra spa u ekku. Għele, ma għan komplu ma Enya. Il-kanzunetta jisima Shame. Shame. I think I'm losing my mind again. Running through we'll play and pretend. Push me right off, push me right off the edge, the edge. Say my name, say my name. I'll bless you with a ring. Klim ta' oħti Ġowdi Magri u mużika ta' Siprin Kassar. Oħtok, iġviri tikteb il-lirika, jew? Ifem, propju miex awtriċi, però id-diski kollha li ħarġu s'issa tiegħi personali kitbitu għami, apparti filin għax filin ktibta jiena oriġinali tiegħi. Ma il-messaġġ dejjem niftehmu fuq xi ħanagħmluh, u mbagħad nitkellmu naraw illi tnejn fimna l-kunċett tad-diska, nippruvaw nirrelataw miegħu kemm jien u kemm oħti, u mbagħad ovvjament joħroġ il-produzz. Għalfej xejn, għalfej. Mela, xejm pala kelma tinstema naqa negativa, pero fil-verità il-messaġġ ta' xejm huwa pjuttost l-oppost. Pożittiv, mela. Eżatt, pożittiv, il-messaġġ pożittiv. Il-messaġġ, Ekku, ekku. Il-messaġġ pożittiv għaliex id-diska titkellem dwar kif aħna fil-ħajja m'għandniex għalfej nħallu fatturi bħal mistija jżommuna lura, aħna bħala bnedmin għandna nuru l-kuluri vera tagħna, nuru dak li vera aħna biex fil-ħajja nilħu l-potenzjal tagħna u x'hekk. Mela huwa ta' mistija li inti żomm lura għal dak li verament int? Eżatt. Jew għal dak li verament ħobb u tħaddar. Ekku. Be true to yourself. Temna wkoll. Kemm aħna hekk. U l-Eurovision għalik, inti fan kbira tal-Eurovision smajt. Iva, iva, ma taddix sena li nitilfu li ma nitilfux, sorry. Xi ħaġa li minn meta kont żgħira npoġġu qudiem it-television nkun lesta biex nara l-prodott final ta' kull artist għax ovvjament spettaklu kbir ikun. Spettaklu. U hemm xi kanzunetta li veru ġbitek se tkun dal-aħħar jew inkella. Kanzunetta li tiqbad toġobni ta' Sweden is it too late for love. Ok, ma rebħiet, ma rebħiet. 2019 kienet. Ekku, ġaġa. It-tini post. Ekku. Muxek, għadija, tħat għanna bieċa. I could be the sun that lights your dark. And baby, I will light your world with just one spark. I can make it work for you and me. If I could be there, I will be there. Hear me. Aħna l-mamas jisna. Jino inti l-mamas. U il-kantant. Kemm jiġbuni da' u kolli. De vera, un-nispicċa kolla mal-art. Mela, da' un-bata' li jimiss. Xena raw? Fuq il-palk ta' xejm.
Għatkun wahde, għatkun ma xaħati, għor zvelatna xaħġa, kull ħatta tiddinna xaħġa. Zvelaw s-sigreti għawek. Ifem, li nissanejt bħala vizual ħajkun dark. Ġifiri ħajkun hemm element dark, mhux dak il-ħafna kuluri. Kuluri. Intimu mela ħajkun. Eżatt, eżatt. Nibsa tiegħek sew dawkoll, jew iktar skura, jew iktar. Ħana mluha, ħana għax issa Provat. Mela, kulur li żgur minn tix ħatilbes fuq il-pan. On stage. Oranġo. Għandhom għalihlu. Għandhom għalihlu. Isma, ħanajt li stilisti kollha Malti li qed jarawna, ara ma toħorġux l-oranġo, eh? Jew ħorġux fis-sajf, forsi jibda jogħġobhom. Aw ħafna minn għandu għalihlu. Mhux ħajjibsuħ l-oranġo. Għandek serħom oranġo. U tħobbu. Fihna kuluri wkoll. Ejta. Vera, xafaj daw. Ma, mela, anke inti ġi nilbis tussa, nsipri tratti għagbi. Mela, ejja, nirringrazzjawk li kont maħna. Grazzi, grazzi. Nawgurawlek ħafna affarijiet sbieħ u fuq kollox għall-prestazzjoni tiegħek ta' semifinali di Malta Eurovision Song Contest. Li li kukolli l-ewwel darba u xek, nimadniex imma ħadkun. L-ewwel darba fuq dak l-stage flimkien ma' kantanti oħra. U aħna nirringrazzjawkom illi kontu maħna u l-appuntament tiegħi. U ta' dal-imbirek ħajkun magħkom għal Il-Malta Eurovision Song Contest 22 partecipant. Xi ħadd minnhom se jirrappreżenta lil Malta fl-akbar show internazzjonali fl-Italja f'Mejju li ġej. U dan inkunu nafuh bejn il-ħamis 14 u s-sibt 19 ta' frar.